Fil-mument tal-rit tal-konsagrazzjoni tal-isqof, fost l-oħrajn hemm 3 simboli li jissejħu l-insinji episkopali li għandhom sinifikat profond u li ser nipprova nispjega f'mument qasir ħafna. L-isqof konsagratorju dak li jkun qiegħed imexxi ċ-ċelebrazzjoni tal-ordinazzjoni jagħti lill-isqof il-ġdid li jkun għadu kif ġie ordinat, jiġifieri jkun għadu kemm saret qiegħed tal-idejn fuq rasu u anke saret it-talba tal-konsagrazzjoni, dawn it-3 oġġetti ħansejħulhom hekk. L-ewwel nett hemm iċ-ċurkett. Iċ-ċurkett li jiġi mlibbes wieħed mis-subgħin tal-id il-leminija, li s-sinifikat tiegħu huwa l-fedeltà l-għaqda li issa l-isqof il-ġdid irid iħaddan ma' Alla, ma' Kristu u mal-poplu tiegħu, mal-Knisja, bħalma l-miż-żewġejn jagħtu iċ-ċurkett bħala simbolu tal-fideltà tagħhom u tal-għaqda tagħhom ma' xulxejn, hekk ukoll l-isqof jiġi mlibbes dan iċ-ċurkett li juri ifisser l-għaqda tiegħu mal-Knisja ta' Kristu ma' Alla u mal-poplu li huwa ikun qiegħed il-poplu li jkun qiegħed jiġi afdat f'idejh. Imbagħad it-tieni insinja, it-tieni sinjal, it-tieni simbolu hija l-mitra. Il-mitra li hija speċi ta' kappell li jitlibbes fuq ir-ras tal-isqof illi għandu sinifikat antik ħafna. Fil-bidu l-mitra kienet tintuża biss mill-Papa, però aktar tard bdiet tintuża anke għall-isqfijiet. Hemm diversi interpretazzjonijiet ta' xi tfisser il-mitra. Il-mitra l-ewwel nett hija simbolu tal-glorja tal-Alla illi tissawwab fuq ir-ras bħalma żejt ikun għadu kif ġie midlug bih l-isqof jissawwab fuq ir-ras tal-isqof il-ġdid, il-mitra meta tintuża tissimbolizza l-glorja tal-Alla li tidher fuq il-persuna tal-isqof. Is-simboliżmu tagħha jew l-interpretazzjonijiet tagħha huma peress li hija magħmula minn żewġ partijiet, waħda quddiem u l-oħra wara, hemm min jinterprethom bħala ż-żewġ testamenti, it-testament il-qadim u t-testament il-ġdid. Imbagħad in-naħa ta' wara għandha dawk iż-żewġ frijej neżlin l-isfel li oriġinarjament kienu qishom lazz li permezz tagħhom tintrabat il-mitra taħt l-għon tal-isqof, però aktar tard dawn spiċċaw in-naħa ta' wara tal-mitra u hawn min anke jinterpreta s-simboliżmu tagħhom bħala iż-żejt li qiegħed iċarċar mar-ras tal-isqof, simboliżmu jew interpretazzjoni li tista' tvarja bejn diversi awturi. Imbagħad hemm il-baklu jew inkella l-bastun li kollu f'idejh l-leminija l-isqof u li jużah waqt iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi. Il-baklu ġej mill-Antik Testament ukoll, l-ewwel nett il-bastun ta' Mosè li permezz tiegħu saru weġubijiet kbar. Alla li permezz tal-bastun ta' Mosè inqeda biex jagħmel quddiem il-Farawn u quddiem il-poplu tal-Eġubijiet kbar li permezz tagħhom Alla ħareġ il-poplu ta' Iżrael mill-Eġittu. Però wkoll għandu konnotazzjoni kbira, rabta kbira mal-figura tar-raj li l-isqof huwa assoċjat ħafna magħha. Il-bastun tar-raj li r-raj kien permezz tiegħu jindokra il-merħla u jidderiġi il-merħla u hekk ukoll l-isqof allura permezz tal-baklu għandu anke dan il-sinifikat marbut miegħu li għandu f'idejh it-treġija tal-poplu afdat f'idejh. Il-baklu għandu l-parti ta' quddiem ġejja għat-tont propju għaliex ir-raj kien juża il-bastun dik il-parti tal-bastun biex jiġbed lejh dawk in-naċ li jkunu fil-periklu, jew li jkunu f'xi preċipizzju se jaqgħu, jew li jkunu qed jitbiedu, allura l-isqof jiġbidhom lejh. Naturalment huma simboli jibqgħu simboli, però għandhom sinifikat profond ħafna li jenna nifhmu aħjar il-missjoni, ir-rwol tal-isqof.